L-Imsieħba Soċjali bi kliem pożittiv għal kisba tal-Gvern li niżżel id-deficit taħt 3% tal-prodott domestiku gross. Esprimew din il-fema ma' One News qabel laqgħa fid-Dar Ċentrali mal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Pożittiv, nisperaw li nkomplu għaddejjin f'di triq, aħna bħala GRDU dejjem sħaqna li d-deficit m'għandux ikun jeċċiedi il-3% li kienna marbuti ma' Maastricht, u nisperaw li nibqgħu għaddejjin bit-triq tajba. Riżultat vera sodisfaċenti, kienet importanti niżlu taħt 3.3 għax kienet ħaġa inkwetanti, l-iktar kien hemm dubji serji fuqha, li kien hemm daqsxejn fuq tad-dejn, imma l-iktar ħaġa naħseb tad-deficit kien ikollha reperkussjonijiet kbar fuq il-ħaddiem. U naħseb hija vera riżultat sodisfaċenti għall-Gvern Malti. Affarijiet huma pożittivi, nimmaġina li nkomplu mixi f'di direzzjoni. Xi ħaġa tajba, pożittiva għall-pajjiż, ilu ħafna għall-pajjiż jaħdem għal da u fl-aħħar dan ingħalaq. U nistgħu nisperaw li nkomplu navvanzaw biex intejbu issa naqsu d-dejn ħalli l-ħaddiema aktar ikollhom xjonfu biex l-ekonomija tkompli tiġġenera aktar impjiegi aħjar. Meta aħna nispiċċaw b'figuri pożittivi, favur ovvjament l-ekonomija tagħna f'dal-każ, qed tifhem li mbagħad ovvjament jaffettwa anke soċjalment, jaffettwa x-xogħol verament indirettament kollu, dak kollu pożittiv. Naħseb li qed jinżamm dan il-momentum. Fimni, il-momentum jiena dejjem ngħid kif għadt anke reċentement li inti tikkalkula sewa bejn baġit u ieħor, speċjalment il-gvern li għadu huwa gvern ġdid. Ġifieri wieħed irid jara. Iktar ma nżommu momentum tal-każ qed jidher li qed inżommu tad-deficit, allura dan huwa moment pożittiv. Minkejja li l-membri fi ħdan l-MCESD qablu li tnaqqis fid-deficit ta' pajjiżna huwa sinjal pożittiv meta ndirizza lill-istess membri fid-Dar Ċentrali, Simon Busuttil esprima xettiċiżmu dwar dak imħabbar mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea. Simon Busuttil qal ukoll li kulħadd jaqbel li l-iskema ta' garanzija żgħażagħ hija neċessarja meta l-istess Partit Nazzjonalista sejjaħ dan il-programm wieħed mhux meħtieġ sa frar tas-sena li għaddiet.